Bejn l-2008 u l-2011 intefgħu xejn inqas minn 135 offerta dwar ix-xiri taż-żejt mill-Ene Malta. Dawn l-offerti kienu analizzati mill-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali. Jirriżulta li minn dawn l-offerti kien hemm 31 li ntefgħu tard u minn dawn kien hemm 9 li minkejja li ntefgħu tard bejn 26 u 58 minuta li xorta waħda kienu aċċettati u fil-fatt sar il-kuntratt mal-kumpaniji li sottomettewhom. 6 kuntratti ingħataw lill-kumpanija BB Energy fil-waqt li 3 kuntratti ingħataw lill-kumpanija Tozza. Dan kien żvelat waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li saret l-4 filgħaxija. Kien is-Segretarju Parlamentari Owen Bonici li talab għal din l-informazzjoni f'seduta preċedenti. Fil-laqgħa tal-Kumitat tela biex jixed Godwin De Bono li huwa geophysicist u li bejn l-2008 u l-2011 ma kellux jaqsam xejn mal-Kumitat tax-Xiri taż-Żejt. Fil-fatt il-membri tal-Kumitat ma setgħux jifhmu għalfejn De Bono ittella bħala xut. Imbagħad ċed il-kontrollur finanzjarju Godfrey Scicluna li kien ikun preżenti fil-laqgħat tax-xiri taż-żejt mill-2009 sa Mejju ta' din is-sena. Għalli meta kienet intbagħtet email mill-Ministru responsabbli ta' dak iż-żmien Ostingat biex il-prezz taż-żejt ma jaqbis ċertu limitu, ir-Risk Management Committee mexa magħha. Huwa qal li ma kien jara xejn strampu li ma kinux jittieħdu minuti tal-laqat għax huwa kien jagħmel il-kalkoli li seta' jarhom kulħadd. Il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi mistenni jkompli jiltaqa' fuq dan il-każ il-ġimgħa d-dieħla.